Il-ħadd it-tajjeb, illum 4 ta' Ġunju is-solennità ta' Trinità Qaddisa nilqakom mal din il-quddiesa ċċelebrata mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi mid-Dar tal-Kleru f'Birkirkara. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Mal-Knisja kollha llum niċċelebraw is-solennità ta' Trinità Qaddisa. Hija festa kbira ħafna il għaliex toħodna direttament fil-ħajja ta' Alla. Alla xi fisser għalina. Qed nagħmlu dan illum din il-quddiesa nixtieq insellem mid-Dar tal-Kleru hawnhekk insellem lis-saċerdoti l-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona, lis-saċerdoti kollha, Monsignor Anton Portelli li ħdejja hawnhekk li huwa d-direttur ta' din id-dar. Din hija dar għażiża ħafna għall-Knisja f'Malta, illa li hawn numru ta' saċerdoti u anki reliġjużi residenti u kull meta naħsbu f'din id-dar, iktar u iktar meta niġu hawnhekk niftakru fis-servizz ta' snin twal li taw dawn is-saċerdoti b'imħabba b'ġenerożità kbira u b'sentiment ta' gratitudni kbira, rikonoxxenza li aħna niġu hawnhekk u niltaqgħu ma' dawn is-saċerdoti. Nixtieq għalhekk nirringrazzja ħafna il-mulej ta' dan is-servizz illi taw għal snin twal. U fl-istess waqt ikomplu jagħtu anki llum hawnhekk kultant bil-mart li jkollhom kultant l-anzjanità imma jkomplu joffru dan għall-ġid tal-Knisja u għall-ġid tas-soċjetà Maltija. Hawnhekk ukoll jieħdu ħsiebhom il-qadija taċ-ċenaklu li huma dedikati kompletament għal dawn is-saċerdoti. U għalhekk nirringrazzjaw lil Alla wkoll ta' dawn il-qaddejja taċ-ċenaklu li huma tassew eżempju mill-isbaħ ta' qadi. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom l-Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena.
inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi fl-għat l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-dnubiet tad-dinja il-qat tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla missier inti bat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispirtu tal-qdusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-aġeb. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemnu fit-Trinità Qaddisa u nadoraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tala fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu il-mulej. U ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn quddiemu u għajjat: Jahwe, Jahwe, Alla li jader u jħenn, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal wiċċu fl-art ta' qima u qal: Jekk jien tassew sibt ħnina quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna nitolbok, għax dan u poplu rasu wibsa. Aħfrilna ħżunitna u ħtijietna u ħudna bwirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int mulej, Alla ta' missirijietna, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek ismek qaddis u msebbaħ, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema, flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Eluq tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ifirħu ħabirku għal perfezzjoni. Isimgħu milli wieħed jgħidilkom. Kunu ta' fema waħda. Żommu s-slim. U Alla tal-imħabba u t-slim ikun magħkom.
Selmu lil xulxin bewsa qaddisa. Il-qaddisin kollha iselmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irid jiġi. Il-mulej ma'kom, għari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaqq mid-dinja, ma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax m'hemmx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Hemm affarijiet fil-ħajja li nagħmluhom li huma importanti u li kultant ma nieqfux nirriflettu fuqhom. Waħda minnhom hija r-Ratt tas-Salib. Meta aħna ngħidu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu li hija xi ħaġa importanti ħafna. Il-festa kbira tal-lum is-solennità ta' Trinità Qaddisa tgħinna biex nirriflettu fuq dak li nagħmlu dejjem meta rroddu s-salib u ħafna drabi wkoll fit-talb tal-Qudies. Meta aħna ngħidu li qed insellmu lill-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Din hija l-festa tal-lum, Alla li aħna nemmnu fih u Alla wieħed u hemm 3 persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Hija xi ħaġa kbira ħafna li aħna bil-moħħ żgħir tagħna ma nistgħux qatt nifhmu kompletament. Imma jekk Ġesu għarrafna dan, għalunna il-għaliex rrid jurina min kif nistgħu nifhmu aħna min hu Alla u min hu Alla lina. Meta qed niċċelebraw illum il-festa ta' Trinità Qaddisa qed niċċelebraw Alla li hu il-milja tal-imħabba. F'Alla hemm l-imħabba biss u l-imħabba fil-milja tagħha. U għalhekk hemm dik il-komunjoni sħiħa tal-persuni u rrid Alla li jaqsam dan magħna wkoll. Jurina il-ħajja intima tiegħu li hija din l-imħabba sħiħa. Rrid ukoll li lilna iseħħibna f'din il-ħajja tiegħu u dan hu tassew sabiħ għalina il-għaliex mhux qiegħed hemm narawh u ngħidu jew
nirriflettu fuqhom il-bot u ngħidu isma' hemmhekk hemm Alla li hu il-milja tal-imħabba marit li lilna iseħibna miegħu f'din il-ħajja. U għalhekk meta ħalaqna xbija tiegħu u meta fdina tagħna din il-possibilità li aħna nipparteċipaw bisħieħ f'din l-imħabba. U li fil-ħajja narfu illi l-isbaħ esperjenza hija meta nħobbu meta nkunu maħbuba. U hija l-isbaħ esperjenza is-seħibna tas-sew tagħtina ħjiel mill-ħajja ta' Alla. Din hi s-sejħa li qed jagħmel il-mulej ukoll lilna llum permezz ta' din il-festa. Li aħna narfu illi aħna maħluqin ġbija ta' Alla, Trinità Alla minn l-imħabba, l-imħabba fil-milja tagħha, u allura fil-ħajja tagħna l-istil tal-ħajja tagħna għandu jkun iktar u iktar jirrifletti dan. U li narfu illi kull fejn aħna nagħmlu ħilitna fil-limitazzjonijiet tagħna u bid-difetti kollha tagħna, imma nagħmlu ħilitna biex ngħixu din l-imħabba, hemmhekk ikollna tassew l-isbaħ u l-aħjar fil-ħajja tagħna. U din tara tiġri. L-esperjenza tal-ħajja turina dan. Illa għaliex meta l-imħabba tkun kif għallimilna Alla, jiġifieri għotja sħiħa, għotja ta' għaddi ta' servizz, hemmhekk għandek tassew l-imħabba ta' Alla. Importanti illum fi żmienna u din festa tfakkarna f'dan li aħna l-imħabba nifhmuha kif urjinna u kif għallimilna Alla. Mhux kull min isemmi l-imħabba jifhem l-istess. L-imħabba mhijiex li inti tfittex lilek innifsek jew inkella li tattira l-attenzjoni fuq innifsek, jew li tipprova timpressjoni bli tagħmel, jew illi inti tfittex biss il-pjaċir il-gosti tiegħek. Mhix din l-imħabba li għallimna l-mulej u mhix din l-imħabba li tallimna llum it-Trinità Qaddisa. Ma hija l-imħabba li tfisser għotja u f'din l-għotja lill-oħrajn aħna nsibu tassew l-imħabba, nixu tassew din l-imħabba u nissieħbu mal-mulej f'din l-imħabba tiegħu. Illum huwa sabiħ li fil-festa tat Trinità qegħdin hawnhekk fid-dar tal-kleru, illa għaliex hawnhekk hawn saċerdoti reliġjużi għaddejja taċ-ċenaklu wkoll illi kontinwament jagħmlu ħilithom biex jgħixu dak li tfisser it-Trinità fil-ħajja ta' kuljum. Hawnhekk hawn din l-għanja ta' mħabba. Din l-imħabba li tfisser għotja. Din l-imħabba illi tfisser illi il-bniedem isib l-isbaħ u l-aħjar propju f'din l-għotja tiegħu nnifsu jew tagħha nifisha. U għalhekk illum nirringrazzjaw il-mulej ta' dawn kollha li huma residenti hawnhekk fid-dar tal-kleru, nirringrazzjaw tal-qaddejja taċ-ċenaklu li qed jagħtu dan is-servizz hawnhekk u nitolbu llum aħna niċċelebraw il-festa tat-Trinità li dejjem niftakru dak li t-Trinità sejħilna liha, li ħajjitna tkun tassew sabiħa meta mimlija bl-imħabba ta' Alla, hemm insibu l-aqwa fil-ħajja tagħna u iktar ma nkunu nixbħu il-mulej isbaħ tkun il-ħajja tagħna. Nixtieq nsellem ukoll illum dawk kollha li qegħdin isegwu u li b'xi mod jew ieħor jew għax huma morda jew għax huma anzjani ma jistgħux jieħdu sehem
fil-Knisja, jmorru fil-Knisja l-Qudisa tal-Ħadd. Unħeġġiġhom ħafna biex jissieħbu propju mal-mulej f'din l-imħabba anki billi joffru il-mar tagħhom, id-batijiet tagħhom u joffruh propju ħalli iżbaħ tkun il-ħajja tagħna mimlija mħabba tal-mulej. Ejjew nitolbu llum aħna unsellmu lit-Trinità Qaddisa u nagħtu glorja lilha, nitolbu l-mulej biex kull darba li roddu s-salib, kull darba li ngħidu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, aħna nimpenjaw ruħna li ngħixu bl-istess stil ta' maħabba ta' Alla. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, mnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina il-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġessem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum għamen bejn il-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika nisqan ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja għax aħna wkoll ġejna magħmulin dixxipli u magħmda fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, ejjew nisqarru flimkien fik inqedu it-tama tagħna. Fik inqedu it-tama tagħna. Missier Qaddis, ġeddet id-don tal-Ispiritu fuq il-Knisja, l-arusa ta' ibnek, sabiex tkompli tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek. Nitolbu fik inqedu it-tama tagħna. Għamli l-poplu u l-mexxejja kollha tad-dinja jagħtu widen għall-verità ta' ibnek u tnebbieħ tal-Ispirtu ġewwa fihom. Nitolbu fik inqedu it-tama tagħna. Rattab il-qlub ta' dawk li ma jridux jilqgħu l-verità tal-eżistenza tiegħek u slim li jġib magħha. Nitolbu fik inqedu it-tama tagħna. Ħati sem l-imħabba tiegħek ta' Alla lill-familji u l-komunitajiet tagħna. Nitolbu fik inqedu it-tama tagħna. Tolbuk tiftakar ukoll mulej fil-benefatturi ta' din id-dar tagħna l-kollu ta' saċerdoti. Il-barka tiegħek timlhom kuraġġ, jibqgħu jiftakru dejjem fl-imħabba tiegħek u jaqsmuha ma' ħadd ieħor u magħna. Nitolbu fik inqedu it-tama tagħna. Irroddu lek ħajr mulej għal-ħolqien, għal-fidwa u għal-grazzja tiegħek u wassal dan kollu għal-milja tiegħu fina u kull imkien bi Kristu Sidna.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għal-mulej minn idejk il-sagrifiċċju għat-tifħim u l-glorja ta' Jesu. Għat-tiġi tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Mulej Alla tagħna qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qaddejja tiegħek, aħna nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' dejjem quddiemek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa la ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu int Alla wieħed, int mulej wieħed. Mhux għax waħda l-persuna, imma x'fit tliet persuni in-natura l-istess waħda. Għax dak li inti għarraftna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fis-qarrija tal-fidi fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem naduraw tliet persuni f'natura waħda, mażulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru jfaħruk l-anġlu l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla għeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Isma'ut l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-għolla tas-smawi. Birek minn ġej fis-sejf mulej. Wasanna fl-għolla tas-smawi. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nxandru bil-fer il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isfijiet tagħna Charles u Joseph, mal-isfijiet kollha u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidunet tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bikristu, ma Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, imkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li aħna nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna d-dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, radaħanix fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ma jiskunix, tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda kelma waħda, ruħi tkun
nitolbu. Mulli Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-qarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mid-dar tal-Kleru f'Birkirkara. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.